Ftit tal-ħinilu għada kemm ġiet fit-tmiema il-qudiesa funebri ta' Joseph Mifsud, żagħżugħ ta' 27 sena li 5 ġimgħat ilu weġġa fl-ispulsjoni f'kamra tan-nar ta' Santa Marija l-Qrendi. Bħalissa wkoll għadu kemm beda l-korteo funebri ta' Joseph Mifsud bis-sem tal-komunità Qrendija u kif ukoll taż-żewġ banet tal-Qrendi li ser ikunu qegħdin jieħdu lil Joseph Mifsud għall-aħħar vjaġġ tiegħu. Kien 5 ġimgħat ilu, eżattament nhar id-29 ta' Mejju li għadda meta Joseph Mifsud ġarrab ħruq estensiv waqt li kienet jaħdem in-nar tal-ajru fil-kamra tan-nar Santa Marija tal-Qrendi. Joseph qatta 5 ġimgħat jissila tal-ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei biex tilef il-battalja tal-mewt is-sibt li għadda. Illum wara nofsinhar il-komunità Qrendija flimkien ma' soċjetajiet mużikali minn kull rokna ta' pajjiżna inaqdu flimkien sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil Joseph Mifsud. Fl-omelija tiegħu, Dun Manuel Aġus iddeskriva lil Joseph Mifsud bħala żagħżugħ ħabrieki li kien maħbub minn kulħadd, żagħżugħ li dejjem ħadem biex bit-talent tiegħu fil-piroteknika jagħti ġieħ lil Marija Assunta. Fit-tmiem il-qudiesa funebri ġie organizzat korteo bis-sem ta' diversi banet Maltin u Għawċin fosthom iż-żewġ banet Qrendin, l-Aqda Mużikali Santa Marija li tagħha Joseph kien membru u l-Aqda Mużikali Madonna tal-Ordes. Il-festa ta' Santa Marija fil-Qrendi se titħassar u minflok se jsir pellegrinaġġ wara l-Madonna.